Jason Mikallef li huwa nkarigat sabiex jieħu ħsieb l-implementazzjoni tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista ħareġ jattakka lill-preżentatriċi popolari Trudy Kerr. F'post fuq il-medja soċjali, Jason Mikallef ħareġ qatta bla ħabel kontra Trudy Kerr li kienet fost l-ewwel persuni li esprimiet id-diżappunt tagħha dwar l-istat li tħalla fih il-Park Nazzjonali ta' Taqali, fejn spjegat li suppost huma bosta l-familji li qed igawdu dan l-ispazju f'pajjiżna, iżda ma jistawx għaliex Taqali tħalla mimli żrar u mingħajr ebda ħdura. Mikallef min-naħa tiegħu għajjar lil Kerr b'ħafna aġġettivi fosthom podcaster falluta u falsa, persuna illi spiċċa żmiena. Dan fil-waqt li anke ddikjara li se jkun qed ifittixa fil-qorti kriminali. Fil-post tiegħu kien evidenti l-element ta' frustrazzjoni li kellu Mikallef wara li Robert Abela iddikjara li s-sitwazzjoni kienet kollha frott il-komunikazzjoni ħażina. B'Jason Mikallef jgħid li dal-gvern jibża jaffronta lil bullies tas-social media. Imma hu ma jibżax. Mikallef ilu ġimgħa sħiħa jipprova jiġġustifika dak li seħħ fil-piknik area ta' Taqali u stqarr li jirramel tpoġġa hemm apposta.